ċifri uffiċjali maħruġa mill-NSO jikkonfermaw dak li qed iħossu l-familji kull meta jagħmlu x-xirjiet tagħhom u x-xejra kostanti relatata mad-daqqa tal-uli tal-ħajja, xejra li issa ilha għaddejja l kważi sentejn minn ferm qabel ma faqqet il-gwerra fl-Ukrajna. Fil-fatt iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika għal Lulju juru li l-indiċi tal-prezzijiet żdied minn 6.1% għal 6.8%. L-akbar żieda li ġiet reġistrata kienet fil-prezzijiet tal-ikel u x-xorb u anke s-servizzi tal-lukandi u ristoranti. Fl-aħħar xhur kellna żidiet fil-prezz tal-ħobs, prodotti tal-ħalib, ħaxix u frott, iż-żejt, il-pastizzi, prodotti tal-ħasil u prodotti mediċinali. Fil-waqt li fl-aħħar jiem żdied anke l-prezz tal-posta. Rapport maħruġ mill-Bank Ċentrali ta' Malta wera li żidiet fil-prezzijiet li qed tiffaċċja l-poplu Malti bħalissa huma l-ogħla li qatt ra pajjiżna f'dawn l-aħħar snin. Meta wieħed iqabbel mal-kumplament ta' l-Ewropa għalkemm in-numri juru li r-rata ta' inflazzjoni f'Malta hija inqas mill-medja, il-Eurostat juri wkoll illi f'pajjiżi bħall-Italja, il-Greċja, l-Iżvezja, il-Belġju u l-Lussemburgu l-inflazzjoni naqset meta f'pajjiżna din żdiedet. U għalkemm il-Prim Ministru din il-ġimgħa kiser xi ftit is-silenzju u kiteb fuq Facebook biex jiftaħar bl-ekonomija, fl-ebda ħin għadu ma ta' soluzzjonijiet konkreti dwar kif għandha tiġi indirizzata il-problema tal-inflazzjoni.